Nirdefaw ngħidu kemm l-Bas. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Bas Staġġar! Fuq il-Bas Staġġar! Mela, tlaqna. Nilqakom għal episodju ieħor tal-podcast. Illum fl-istudio miegħi għandi ħabib tiegħi, Andrew Falzon, huwa moħħ filosofiku mnebbaħ minn gwerra qalila li ilu jiġġieled kontra l-Parkinsons tal-aħħar 22 sena. Ma' Andrew se nitħattu dwar 6 snin ta' paraliżi, qalb li ma ċedi b'xejn anke meta tkun fuq xifer il-mewt fejn jiena ġieli l-enduru rajtu. Ħadkellmu dwar il-mirakli tal-kirurġija moderna, l-familja, l-arti marzjali, episodju li se jkonferma il-każ esistenzjali x'inhu u dak li tista' taħsad minnu meta jkollok moħħ qalb ta' gwerrier. Nixtieq nissottolinja li dak li se tismgħu llejla mhux esperjenza ta' kull min għandu sitwazzjoni tal-Parkinsons. Kull ġraja hija differenti, is-sintomi varjaw ħafna drabi bil-kbir minn persuna għall-oħra. Nixtieq qabel ma nkomplu nirringrazzja lill-sponsors li għamlu dan il-proġett possibbli, nħeġġiġkom tissapportjaw in-nies li jissapportjaw lilna, dawn huma Derek Meats, #1 burgers in the motherfucking country. Grazzi ukoll Stretta Beer, jekk tkunu qegħdin lejn il-belt, saqsu għal Stretta għax kważi kull bar jistokja l-Stretta. Grazzi l-Maple, Garmin, Kutriko, PM Hobby, promo code Jon Mallia in caps, kelma waħda. Grazzi l-Cabs, Olympus, kif ukoll il-Credit Info, not to be confused with Credit Ninfo, that's another website. Għaret lana. Kif Indru? Tajjeb. L-lum tajjeb. Kalbi għar tajjeb kont? Tal-axħar jiem tajjeb ħafna. Għalfej, xinu ma x'indika għalik li inti tkun qiegħed tajjeb ħafna? Ma naqax naħbad ġol-ħitan, per eżempju, nitkellem iktar ċar. Palessijad bil-pilloli, jien. Meta nkun minnajrom mbagħad iktar biex nitkellem. Però ġiel tqajt miegħek f'jiem meta tkun qed fuq il-pilloli u ma tantx tkun tista' titkellem. Kultant mhux sew. U iktar telefoni fil-fatt. Il-bilanċ, palissa tantina tajjeb li nippreferi nkun minnajrom minn li bihom. So, ma forsi dik ma kienx laqwa mistoqsija biex ninkwadraw dak kollu li se ngħidu llum. Il-pinoli special medicina se naslu għaliha u naraw kif spex ta' tinteraġixxi mal-bqija tal-karattru u eżistenza tiegħek in ġenerali. Ħanibda anzi nixtieq nibda minn hawn maħari. Inti wieħed minn dawk il-bnedmin li tħaddan din l-attitudni ta' meta l-affarijiet ikunu kaotiċi, meta qisu kollox jidher li ntilef, biex ta' m'intix imuni għall-frustrazzjoni, għad-depressjoni, għad-batija, għas-sofferenza, m'intix imuni għalihom, però tibqa' fik qisu d-dimensjoni li isa dejjem qed tarrex biex issib xi ħaġa żgħira kemm żgħira biex tmexxik il qudiem anke jekk millimetrikament. U din xi ħaġa li jiena tallimt ħafna minn għandek u nħaddana. U naħseb ġrajja li tinstanzja da jew perjodu fajtek li tinstanzja da huwa l-ġrajja tal-avatar. Tista' tgħidilna naqra speċa tinkwadra ftit x'kien għaddej fajtek dak iż-żmien biex mod qasir jew le fidejk u tgħidilna speċa kif kont tuża il-film ta' Avatar. Mela, dak kont wasalt biex nagħmel l-operazzjoni u ngħidu x'inhi l-operazzjoni. U kont rajt il-film Avatar issa min ma jafx f'Avatar għamiet ikun fuq wheelchair. Jgħiduh ġo ġisem ta' l-aljen twil b'saħħ twal ta' jqum minna malli jqum eżatt jqum jitlaq jiġri. Tobba jiġru waraħ, jidulu jgħaf,
jaqaf l-estra. Iktar jiġri. Dak iż-żmien jien ma stajx niċċalaq bażikament. Kont nieħu pillola li biha kont niċċalaq, ma malli tieqaf daqshekk nifriża fil-post. Kemm kienet it-time window li biha kont tiċċaqlaq del-pinnola? Kemm kien? Bdiet kienet it-tieni sa'tej. Mbagħad bdiet nisjaw kwart sija. Mbagħad tibda tieħu iktar, issa tiskopru li addictive ukoll. U kont num filgħodu nieħu waħda, nieħu l-breakfast. Kont mur quddiem il-laptop. Issa dak importanti ngħidu l-visualization, inti meta tivviżwalizza l xi ħadd jagħmel skill li tiġa taf kif tagħmilha. Meta tarah jagħmilha moħħok jippikja mill-movimenti u ssaħħaħ l-skill mingħajr ma tipprattikaħ. So pereżempju jekk inti trid timprovja s-serve fit-tennis. Tra videos ta' xi ħadd serving. Espert jagħmel over and over. B'nu l-breakfast, bas kont impoġġi, kont naqbad fuq YouTube. Nitfa' il-xena ta' fejdana tiqum u jitlaq jiġri. Ta' avatar? Avatar. Nistema l-ħni tajja kif nu. 300% bro. U kont nitfaw, npoġġi, nistenna. Nibda nintefa. Jitlaq leħni kien ma stax nitkellem. Kien ikolli idijek l-esta. Nikklikja. Mela xena. Jiġri. Nikklikja nerġa' nara. Nara. Over and over and over and over. Kont kun ipparalizzat, bażikament jew friżat. B'subajk biss fuq il-keyboard. U kull darba tispiċċa x-xena terġa' tibdiha. Biex nuri l-moħħi u l-ġismi xirrid jien. Mhux not nifoka fuq il-fatt li għandi xi 3 sigħat bleda fl-istess post. Kont ngħid meta tikol dawn kienu jaħdmu l-pilloli. Allura konna xi sa'tej u mbagħad jew 3 bil-qiegħed hemmhekk sakemm nieħu l-pillola l-oħra. Ma kontx naħli l-ħin, konna qed nikklikkja. Biex għall-inqas nagħmel xi ħaġa. Il-fatt li kont ħadd il-pass f'dik id-direzzjoni, pass metaforiku f'dik id-direzzjoni. U leġġejt li tagħmel dik l-azzjoni li forsi ma nafx inti tqisix żgħira, imma issa żgħira ġej insibha pjuttost kuraġġuża u intelligenti. Il-fatt li ħadd dak il-pass taħseb li kellu influenza fuq il-bqija tal-andament tal-istorja tiegħek? Żgur. L-ewwel nett tħalt l-operazzjoni nsemmuha wara. Jekk trid, nistgħu nsemmuha issa jekk trid. Jien di tip ta' operazzjoni kont l-ewwel wieħed li meta ġiet ssir Malta. Kont l-ewwel wieħed li għamilta kien għamilha wieħed qabli ma kien mar barra minn Malta. Kont l-ewwel wieħed li għamilta ma bżajt xejn l-ewwel nett tim mediku eċċellenti. Ludwig Zrinzo surgeon. Plus tant vizualizzajt li n-nifsi jireċ mill-operazzjoni tajjeb. Nibitċet kontat il-David Leges. Laqas jek jaqbat kuċċarina tiftaħ li moħħi
Jibdeqla l-bitċietek. Għaxu kol ħanħroġ stajjeb minna. Stant rajta jien over and over. But wara li għamilta, konat neħdu cappuccino, mosta, kienu għed fuq motura għadda, kellu l-stand mnizzel. Kien ħajxkan, ovvjament, jien ma tantx kont tajjeb, kont għadni fil-bidu hekk għadni. Rejtu għaddej, inqum, niġri, nilħu, għatlu, mbagħad ma fxal xiex ġurejt lura wkoll. Lix għalfejn niġri lura, ma tant għadni għost niġri. Ġrejt lura wkoll. Mbagħad ġejt biss ftit. Dak il-moment moħħi tefa biżejjed dopamin biex nagħmel dak li kont viżwalizzajt 7,000 darba, seb. Skont għal xi 3 sigħat kuljum għal xi 3 xhur. Nispjegaw naqra l-operazzjoni x'kienet, l-operazzjoni pjuttost partikolari, biex meqjusa operazzjoni perikoluża? Le. Ma naħsibx. Ma nafx. Ma staqsejx. Ma rridx tkun taf? Mhux importanti kemm perikoluża l-operazzjoni. Importanti li tmira dak li tmira int. I did my part. L-tobba they did their part. Betik perikoluża mhux perikoluża. Dejsek innef. Għasametik eżempju, ma titħolx fil-computation ta' riżultat ix perikoluża, jekk perikoluża tmur ħażin, immut. Ma kien riskju li kont lest li tidħol għalih? Biss ikkalkulajt ix perikoluża jew le jew chances hemm ta' success. Jew hekk. Sewa, u diskrivi naqra l-operazzjoni x'inhi. Nistgħu nruha jrid. Deep brain stimulator. Deep brain stimulator. Tista' tagħti bro, aqta' naqra fuqu. U spjega naqra dik x'inhi. Alright, mela, dik hija batterija. Nista' niżel is-sew. Naf li qed toħu gostorina sedrek bro. Imma nista' Six-pack għalik. Majna naqa, hija naħseb tajt ftit. Put me to shame. Understandably. One more time? All right. Ta' 44 bis-six-pack. Fuck! Okay. We got it? Mela, all right, so... Mbagħad. Tu zeżat naqa spiega, dik x'inhi? Ibda biex, dik minn batterija u xejn. Dik batterija ta' stimulus, cable tila minnaw. I qiegħda qrib sidrek, ma i qiegħda qrib sidrek biex tkun viċin qalbek. Le. Ma dik m'għandha xejn taqsam mal-qalb, ġifier m'hemmx nes bejn qalb u batterija. Għaw min jagħmilha f'żaq ma żaqqu. Sewwa. Bet kont għaxxar xarek li xabtitni li l-verità kienet tidher ħafna ħjera hawnhekk hawn cable għaddej. Wow, few ġiex boċċi. Hemmhekk hemm żewġ electrodes ta' 9 centimeters diħlin għal ġemoħħi. Mela, wara mbagħad ukoll naħdu shot, Mark, naħdu top shot wara. Just ħunota u l-karta and have like a little box just to see biex naraw x'ismu. Ma u electrodes ta' 9 centimetri li diħlin f'moħħok. Għal-ġol subthalamic nucleus minn għalija. Sewa. The deep part of the brain, like deep brain stimulator. Sewa. U x'tagħmel? X'in il-funzjoni?
Eżattament, laqasaw minn jaqbel totalment fuqa. Xammint ngħidlek neħi l-breaks tal-blockage li hemm. Ma bażikament it stimulates this part of the brain biex jitajnek titċalaq. Okay. So, tejnek biex ikollok iktar moviment. Bażikament. Ħafna iktar moviment. Dik l-ewwel darba li ġrejtaw, meta kont qed tuħu l-cappuccino. X'għaddilek minn moħħok? Ħana saqlek naqal Mike. Xkun hemm modella tfakkarni. Kont iktar okkupat naħseb dak biex ma jħrablix. Bl-stand. Mbagħad bażet niġri tili ma niġri. Tili ma nimxi deċentament. Kif nispjegalek, ċertu affarijiet tibda tapprezzhom ħafna iktar. Per eżempju bħallum il-fik li mett mal-art nittrenja fuqha. U irfist minn fuqha jinsawa. U niżlet fuq il-ħil. Flok niżlet fuq qudiem fuq il-ħilek. Moviment li dak kont nsejt ġifieri jien. Dak il-ħin għax niżilt fuq il-ħil u rġet niżilt fuq il-ħil bl-oħra, ħassejt nitlajt il-ġenna. L-istra. X'bazz. Min fejn jiġi ma dak is-sens li tlajt il-ġenna? Għax ifakkarni fi żmien meta inkelli ħafna iktar kontroll fuq ġismi. Plus u di importanti, tfisser li dak li nkun nagħmel li kien jaħdem. U indikatur li r-reġim li bħalissa għaddej bih qed imexxik il qudiem. Eżatt. Mela jagħna ftit kuntest għax naħseb li tajt li inti l-funzjoni ta' ġismek kellek kontroll fuqha huwa speċa wieħed mill-ikbar understatements li wieħed jista' jagħmel. Għajdu naqra fuq nibdew minn tfulitek u mbagħad ngħaddu għal żmienek fl-arti marzjali, żmienek bħala security lexis, speċa għadina naqra minn dak it-traġit ħalli ikollna ftit kuntest. Jien bażikament l-iktar ħaġa li nħobb huma affarijiet fiżiċi. Ċaqlaq, niġri, nitla' l-ħitan minn tifel. Tedniex fuq siġġu. Rrid noqgħod nisma' jew tedniex fuq siġġu. Fil-fatt l-iskola primarja kont l-uniku tifel b'siġġu tal-ħadid bħal tat-teachers. Siġġiet tal-injam kont nżarmhom. Kont nitbandal. Tista' timmaġina mbagħad kelli qatta sigħat sħaħ bil-qiegħda fuq siġġu. But dak kont ili biex nagħmel martial arts jien minn żgħir. Żgħir ħafna ġifieri. My earliest memories huma qed nara l-Bruce Lee. Niftakar għadni del ġej mill-iskola u namur nara Kung Fu ta' David Carradine. Sabinti zaħiru biex il-ħaqtu dak. Nħobbok, grazzi, Iva. Ma nafx għettajt. Lele, ovvjan, Bruce Lee nafx. Ma liħor ma nafx, Kung Fu, haven't seen. Jina l-epoka ta' Van Damme, Kickboxer 2, The Quest, tiftakru The Quest? Użgħil niftakru The Quest. L-aħħar semmejtu mal-Legess. Mal-Legess huwa ħabib Brisas ħafna nies jafuh tal-li jara l-podcast il-Legess. Legess huwa l-bniedem li laqana, mużikament. Ekku. Bat nistgħu nitħattu fuq ukoll, ma ntelfekx. Kompli. The Quest. Bażikament l-films kollha rajthom. Kickboxer kon raħu żguljum. But bdejt
Spirit Combat li bażikament huwa ġuġitsu Ingliż. Tgħidlu bażikament il-founder qabad il-classical ġuġitsu. Il-ġuġitsu il-groundwork, ġuġitsu fih groundwork ma mhux daqs il-Brazilian ġuġitsu laqas viċin. Biddillu l-technical il-words li għamlhom bl-Ingliż, ma kienx hemm Ġappuniż u hekk. Żidlu l-kickboxing u l-aikido. Lura kien hemm ħafna fej iżid inti u konna nixxerjaw ħafna ħabib tiegħi kif insaliba. Kont nara xi DVD, mmorru nippruvaw it-techniques. Konna inventawhom pereżempju das-seba'. Da, jgħatek, xonna ġilidna fil-kontakt bl-injam. Intom kontu tagħmlu mill-ismajt minnek u nies li kienu jafuk u li kontu tagħmlu isu l-MMA kif nafuh illum. Però ma kellkomx as-saċ biex ta' xtemulaw għax biex għal-UFC u hekk dak iż-żmien naħseb kienu għadhom ma żviluppawx. Kien għadu kemm beda. Mela konna nagħmlu xi ħaġa konna nsejħulu close combat fi żmien. Anki x-xar se niġbdu. Ġifir pratikament kolx. Li forsi eye gouging. Eye gouging, le? So. Fil-bajt, le? Bejm taqla xwada bizbal. But, Probably memx football kicks u. Tipo, jekk u motel ġarasu. Le. But Kevin konna nil-taw nar ta' sibt. Il-ġimma konna nilbsu l-helmets, il-gadġa. U konna naħtu. Kull meta tibda jitkellem fuq il-violenza, bro. Anka l-ewwel kienaw allegatament baseball bet bl-imsiemer fija allegatament. U kif batta fidejk, jisek bdejt tiddi. X-rapport għandek inti mal-violenza fis-sens isa il-comfort zone tiegħek kważi. L-aggressivita mhux il-violenza. Differenza kbira. Violenza is intentionally cruel. Aggression is necessary. Xat bla aggression fil-fatt teżisti anki sistemi bħal gestalt therapy u hekk. Aggression. You need aggression to move forward in life. Tistax inti tkun passiv. 100% taf li fuq għawek hemm tipo konverġenza totali ovvjament. bejni u bejnek. Però u di mhix kritika ta' ġifieri. Imma meta nitkellmu fuq pereżempju daw sessions li kien kollok ma' Kevin li kienu violenti. Jien ma nsibix problematika. Jien fis-sens taf li jiena parti mid-dinja tal-films u hekk, u niltaqgħu ħafna artisti li u anke minħabba għandna Meryl Streep jgħodu jgħidulek kontra l-martial arts u għax violenza mhux violenza. Fis-sens li jekk jiena u inti ddeċidejna li ħanitlu fring u żewġ adulti u ħadna d-deċiżjoni li jiena u inti nesprimu il-parti primordjali u violenti tagħna, ma nsib ebda oġġezzjoni. Jiena l-violenza għandi problema biha meta inti taqbad u daħħal il-xaħat f'sitwazzjoni violenti mingħajr ma u talab li jkun fiha. Most definitely. U kollem il-ħaġa mhux inkun naħsibha li jekk inti għandek aptit ta' ma' xi ħadd tiftem u tiġġiel titfarku affarik ma fil-fatt tkun burden fuq is-soċjetà inti xorta. Pereżempju nkun żlugajt irkopti. Min ħajħuħsib li irkopti, mux l-isptar. Għax l-istat ħallas għal irkoptejk? L-istat ħallas għal-tabib.
Il-mort ħadd post ċattijor li kun miskin forsi weġġa b'mod ieħor. Kont comedian ġielet all out ma' bibtijaj. Jista' jkun għandek fis-sens li ħaġa li ma konsidrajtx, però fil-ġerarkija ta' affarijiet inutli li fuqhom jom fuq il-gvern. Anka mill-lat ta' saħħa, nies li huma incorreggibilment ħoxnin u ma jridux jafu, u speċa jkollna l-istat ikollu jħallas għal innaf mediċina tad-diabete, mediċina tal-pressjoni, eċetera, eċetera. Speċa anka f'dik il-ġerarkija l-fatt li inti tiżlogar kubtejk aċċettabbli fl-aħħar mill-aħħar. Tipo min jaf kemm hemm iktar nies li jkun qed jagħmlu l-futbol pereżempju li jiżlugaw il-kubtejhom jew li jaqalgħu subahom minn posthom, eċetera, eċetera. Vera. Ġifieri tara bro, avukat tajbin. Vera għandek punt, isma li semmejt li l-futbol għad. Mhux hekk, tipo kulħadd jixxu tiegħek xulxin. Tipo għall-inqas kont qed tagħmel attività fiżika men. Taf kif kont qed tejjeb lilek innifsek minn dak il-lat. Kont nagħmel martial arts. Għalfej bdejtu l-martial arts? Ma nafx ngħidlek. Kont inħobbu minn żgħir. U ġis kellek il-ġibda naturali. Inkibirt fi żmien meta t-tfal ma kienux jaraw SpongeBob SquarePants. Konna naraw l-Mazinga Z, Megaloman, Lupin. Kellu dak il-samurai, x'kien jismu samurai ta' Lupin? Dak Gamon. Gamon kien jeżisti. Dak msemmija l-ninja famuż ħafna. Taf xi ħaġa aktar dwaru? Le kien xjaqi li kien naf xi ħaġa ma nix niftakar. Sakrek tajli l-istorja tal-49 Ronin. Mela 47. 47. Dak mort nara l-obbera tagħhom il-Ġappun. Nistja. Storja tal-bliħ. Manki l-fej kien imlil ma fejħaslu l-rasu, dak li għatlaw l-rasu barra. Dak li għatlaw l-rasu barra kien l-axħar wieħed. Dak li għatlaw l-rasu barra kien ħobba fih il-master tal-47 Ronin ġaluħ jemel suicide, ġi executed. Dew għamlu sena biex ma jisospettawx li ħajjoqtluħ l-da. Għamlu sena ġiburu għawet minnu għatta parsi sakranazz li jħor mar teacher. Ora sena daw għafu jiffollow jawam għalu msew kollox. Bat flimna qabżu, tlulu l-guards, tfuħ, ħadduħ, għatawlu rasu barra, ħaslu, rasus l-Ġapponiż għadu dil-ħagġa mbagħad. Xi prezentaw rasu l-awtoritajiet ħaslu ilu. Mbagħad għadu hemm stennew l-awtoritajiet jiġu. U l-konsekwenza x'kienet? Suicide. Forced suicide. Mux forced. Mux kienet jistennew għaw ma they just accepted it. Sawa. Ġiri l-autoritajiet kienu sej l-autoritajiet ġalu għam jgħamlu suicidju. Biex kienu jafu li dik kienet se tkun konsekwenza. Eżatt. It's not forced in that sense, imma dik kienet il-pjena. Eżatt. Ħarakiri. Isma, jiena naf li kellek relazzjoni pjuttost anqala ma' training, per eżempju niftakrek darba taj li l-iktar ġiri impenjattiv li kont għamlu għara kull darba li tiġi xi fucking party fej ħanaġi atroċitajiet bisna. Kont għamlu l-addolorata. Kon għamlu l-hill sprints kelli ġaketta, weight jacket. Kon nippakja biktar weights, xi 20 kilos. Fis-sajf.
Kont immur l-Dolorata fuq wara, hemm tela tanċi steep. Ma kont immur hemm nagħmel hill sprints hemmhekk għax. L-oqbra huma very demotivating. Mek tħossok iktar jisek jina xed ngħix nagħmel mhux għalaw ħan nispiċċa. Allura kont nagħmel il-hill sprints hemmhekk biex jien nkun kolli demons ta' demotivation jiġbduni l-isfel. U jien irrid nagħlek l-effort iktar to push myself biex nagħmel il-hill sprints. That's very defiant, xir. Dawk jgħidulek intalaw. U inti tgħidilhom hija ma sakemm niġi għamel hill sprint bi 20 kilos fawissu. Għal-min marax kienet jagħmel bidu l-oħra kienet dik. Aktar minn hekk, tista' ttina naqra idea tar-reġim ta' training tiegħek x'kien jinvolvi? Kien varja, kien long the years, varja ħafna ma kont nagħmel kollox li kellu x'jaqsam ma' martial arts. Kont nifukafna fuq is-saħħa. Ma pereżempju kont inħobb nagħmel kung fu curls. Kung fu curls tittella idek flok it-tella l-kerlek. Tella l-kerlek. Sawa? Għalix taħseb. Xawk no trakkeja I had a masturbation answer for that, but okay, go ahead. Sejt nafsa li għatolab xaħġa. Għalek u maħlejt nix l-esti, inti tafni wis. Sorry, kompli. Smekna on xaħat. U inti dal-moviment għamel? Bro, deċizament dik violenza. Deċizament. Le. Ux. Forsi għed t-proteġi l-ċaħat, xittu l-aggressivita. Violentament. Ma ġaġi, li fil-sens, jien nishtiq li kunem xaħat bħalek jikolli bżon protezzjoni u t-proteġini violentament. I am entirely fine. Ġviri, semantics. Alright, bro, mela. Aktar minn hekk, naf li kellek dik il-kamra, bro, li kont tissemmilna fuq, jew ommok naħseb kienet tissemmilna dik il-kamra fuq il-bejt. Il-kamra fuq il-bejt il-Gudja. Konna nitla fis-sajf, konna laqettija, kun ħafna sħana. Jien kont nemmen ħafna fl-iskumdità. Dejjem nara x'nivvinta biex nqiegħed li nnifsi iktar f'istat skomdu. Biex imbagħad f'dak l-istat jien rid nagħmel effort iktar mhux fiżiku, mentali. Lura kont nitla fis-sajf, kont nilbes il-jeans, il-ġaketta, kont nitrenja fuq il-bag. Kickboxing? Jew kont nħobb ħafna nuża CDs ta' Bas Rutten. Illu jgħid il-combinations u tagħti. Ma jafx, Bas Rutten kien għamel ħabta kien heavyweight champion tal-UFC uġek. 3 times King of Pancrase. 3 times King of Pancrase li kienet li kellu dil-liver kick li kienet ġifiri xi ħaġa miċidjali. Ħanitfgħu liver kick waħda tara wiex ma tfal. Ok, mela bro, kemm kontilek tagħmel martial arts? Mill-età ta' 15. Ta' 15? U għamilt ħabta kun taħdem fil-nightlife ta' Paceville? Kif kien dik l-esperjenza? Bellezza. Tinħobbu għafn dak ix-xogħol. L-irqat li kien hemm li kienu tantx kien sabiħ li terqgħod mutul il-ġurnata. Ma x'kien jogħġbok?
Jien kont inħossni li xogħli hu li nipproteġġi n-nies. Lura anki dawk li ħajjippruvaw jifqawlek wiċċek. Inti xogħolok li kemm jista' jkun toħroġhom minn hemm mingħajr ma twiġġagħhom. Għax dik id-dmien li taħallsuk biex l-net tipproteġġi l-establishment, il-klijenti, l-istaff, jekk wieħed daħaltu int u jipprova jkun fis-sakra prova tikdaqta pon, jekk tista' toħorġu bli taqbadlu idu toħorġu bil-kalma marweġġa dik iċ-choice bejek u bej tbellalu minkejja ġoħalu. Jekk inti tbellalu dak il-minkejja għalek x'għalfej. You are not skilled. Dak is-samuraj kien irraġunaw hekk. L-aqwa samuraj kien joħorġu x-xabla ġol is-scabbard. You keep unarmed even better. Ġvir kien jġildu bix-xabla fl-iskabard. Jew jibġildu x-xabla fl-iskabard, tiktaqa bl-iskabard ġoħalek. Tipprovax miegħi, you're not at my level. Jew per eżempju kienu jużaw il-parti ta' wara tax-xabla. Jew il-ġemp u jtik waħda ġew iċ-ċekk. Għax inti l-skill mhux jgħid. Inti ħafna iktar skillful. Per eżempju darba wieħed prova jtidata minkejja. Blura. Da stajt battu jien. Erfajtu. Sabbattu mart bat inti bis-sieq jew hekk. Minn flok weġġa ġifieri ta'. U ħarbitlek id-bissima ġust biex kemm biex nisottolini. Le, għal-minn ma qabadix. U sa emmissa apparent for the world to see. Battu bidu warek. Daħqa ġiet għax-xorta tfajt u ngħidlu l-verità. Ma ħareġ minn ġol exit u talaq jiġri b'daqshekk imbagħad. Għalmejtu mill-exit. Li se tagħmel stajt waqaft id-data minn kep u tajtu daqa ġeras minn wara. That's not as skillful as doing what I did. Mux hekk tagħmel sens jew. Interament. Le inti qed tgħid tiddomina fuq xi ħadd mingħajr il-bżonn li kważi teżerċita ruħek iżejjed, jiġifieri hemm ċertu nobiltà fil-ħsieb. Għalli inti fil-ħsieb kollu li inti kważi kavallier qiegħed hemm u minn forsi siker u qed iqażżes l-alla u forsi għadu naqra matur u tipo m'għandux il-fakultà li jissoċjalizza f'daw il-kuntesti m'hemmx għalfejn tifqal wiċċu biex ta' turih minnu l-boss u tixtu l-barra. Diġà hemmhekk hemm inħoss jiena hemm ċertu nobiltà tal-ħsieb. Imma mbagħad iktar minn hekk hemm ukoll dal-ħsieb ċessiku fejn inti tagħmel l-aktar xogħol dominanti bl-inqas impenn. Ekku. U iktar minn hekk imbagħad biex vera toħodha skillful tuża l-kliem biss. Fett kont naqra l-kodba tal-NLP dak iż-żmien. Neuro-linguistic programming. Eżatt. Biex hekk pereżempju kellem xatt li kienu ħajġildu l-ewwel nett għajnejk kienu dejjem moħħni hemm all night kontx nixrob xi. Mbagħad jekk ħajġildu l-aqwa ħaġa lija kienet nkellimhom jispiċċaw jieħdu bidej xulxin jixtru drink lil xulxin. Jien ma kontx riskjajt xi daqqa f'għajni nitlef xi. Nitlef xi sinna u xi għajn mħabba xi baħnan ikun siker.
Plastossok bomba u. Tuża language patterns ta' manipola l-moħħom. Xti dak li tajt, it creates images in the brain. Stama xi ħaġa ħafna minn Lao Tzu x'kien jisma' ktieb. The Art of War. Fejn inti l-ladu terbaħlu minn arma tiġġielidlu. Eżatt. Sun Tzu. Sun Tzu. Lao Tzu Dao De Ching. Ekku. Issa, mela, kellek dan it-traġitt fid-dinja tal-arti marzjali li anke wkoll konti pratikah minħabba x-xogħol li kont għażilt, li kont tħobb. Umbagħad ta' żgħira ħafna feċ il-Parkinsons. Dik bil-kontra imma x-xogħol kont nagħmlu biex nimprovja l-skills tal-martial arts. Kien hemm feedback loop. Ovvjament inti stajt tagħmlu għax kont to test my skills. Stajt tagħmlu għax kont kapaċi, imma wkoll fl-istess ħin qed tipprattika l-ħiliet tiegħek fid-dinja reali. Eżatt, l-iktar mod biex nsib mod prattiku għal kif nista' nittestja dak li naf. Fil-verità, u s-sambidlu s-sujġett u xik nipa nitkellem fuq il-martial arts. Ma nieqaf qatt fil-verità nteħfef għalik bħal dik is-saying, speak softly and carry a big stick. Kollok big stick. Ħafna iktar easy li titkellem softly. You're backed up with the big stick. Allura l-skills tiegħek kienu rridu jkunu dejjem sharp. Xinkella kienu I'd lose my mental strength. Mbagħad nispiċċa nuża wis s-saħħa fuq xi ħadd li huwa klient tal-employer tiegħi. Doesn't do much for the company I work for. Ma nafx, mux sent faddella għana fuq l-industrija kollha tal-bouncers spiex għal-kem li ma jkunx ġust jek namela spiex pero ġilt għajt ma bouncers li Essibu. ikollhom patoloġija f'moħħhom u jisibu li joxew naqra fil-violenza. Fl-aggressività kon se ngħidlina. Ma dawk fil-violenza. Le, bla dubju. Isma' l-aħħar digressjoni fuq il-martial arts ma tanabu l-Parkinsons. Din l-istorja tiegħek tfakkarni naqaf f'dak il-ktieb. Jalla x'inti kont għasli biex naqraħ ta' dak ir-raġel li kien jagħmel il-martial arts ma kien jibża minn dellu u mbagħad imur jaħdem x'ismu? Jeff Thompson. Min qala dik? Jeff Thompson għada. Watch my back. The elephant and the twig. Eżatt. Watch my back għaraħ, bro, vera tajjeb. Insomma, itfa fil-ħolqa, bażgħet tajkom synopsis taħħa. Pyramid. Pyramid? Yes. Kien jibża minn spiders, mal-iktar ħaġa li jibża minn confrontation. Lura mar jaħdem bouncer ġon nightclubs ta' Coventry. U nightclubs ħorox. Biex jiffaċċa kont ngħid li għalhekk jien bdejt martial arts, ma it wasn't that għalaqas. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, tlaqna lura għal high-tech. Rolling, all right? Tlaqna. Jistax għat tisejjaħ il-ladel ħaġib li stretta jew. Mela,
Parkinsons mbagħad. Kif daħal fl-istorja, kemm kellek żmien jidher kellek 22 u xek. Nisa nirrealizza li l-ewwel sintomi kont rajthom ta' 18. Stja. Kont nimxi u dik kienet tagħmel hekk. Tara xi stramberija. Kont niftaħa, ninsa kont ngħid dik b'xi nġri. Mela tagħmel hekk jiġifieri kienet Kien tarek kien tibbies. qed tibbies lek hekk. All right. Ta' 18. Mbagħad ta' 22, 23. Xaġek bdew sintomi iktar ovvi. Di kont nitkellem pereżempju kont nagħmel movimenti hekk. Qed tieqaf. Kont nara affarijiet hekk. Qed tieqaf u ddur di magħha biss. Imma bajt morċan tabib mbagħad bdiet nitsappab. Kaxkarsi warajja. Ġir dawn l-affarijiet qed jiġrulek kollha fl-istess żmien. U kemm kienu frekwenti, kienet frekwenti li taqaflek idejk pereżempju? Kull darba li nagħmel movimenti hekk repetitiv. Punt tieqaf. U si kien bdiet titnkaxkara u baqgħet. Fil-fatt se nsemmu l-fuġi. Ngħidlek kif affettwatni dik il-ħaġa. Għax inti Iktar tard fil-programm nibqgħu magħna nitħattu dwar meta Andrew Falzon tela Mount Fuji f'ħafna inqas ħin mill-suppost. Naslu għalija wkoll. Mbagħad ta' 24 ġej diagnosed. Dwar għamlu li xi MRIs ma ħareġ xejn. Mbagħad għamlu li SPECT scan jgħidula. Injektjawlek radioactive isotope. Għamlu għataddi fis-sistema. Mbagħad jgħidulek scan. U fej ma jgħaddix. Il-chemical ma jixalx, ma jiġix bright. Jek tinduna li l-moħ, mek mux tikollu circulation tajba. But they diagnosed l-Parkinsons ta' 24. Qabel ma għamlu lek daw it-testijiet kellek idea li di taf tkun Parkinsons? Tajpja stiff left arm fuq Google. Dak iż-żmien ma nafx issa l-istess ħaġa ma dak iż-żmien titla' Parkinsons l-ħaġa. Li bdejt nissuspetta xi ħaġa. Imma kif ikkomputajta spiex ta' għaret għandi suspett li Parkinsons. Għandi saqajja li qed titkaxkar mal-art, għandi ideja waqt li nkun qed nagħmel movimenti repetittivi li jifqu jikkollaboraw. Biex ta' kif għex ta' bdejt fittex li tmur tiltaqa' ma' tabib malajr kemm jista' jkun, bdejt tipprova tnessi lilek innifsek li qed jiġrulek dawn l-affarijiet biex ta' mill-karattru li tispjega inti nimmaġna li kienet jibsa ħafna taċċetta xi ħaġa ta' din ix-xorta fuq ġismek li tant kien. Aċċettajt il-diagnosi mal-ewwel li għamilt ma maċċettajtx. Maċ passiv, pereżempju, delete kienet ma titlax faċilment hekk. Ura kont ngħid irrajt ħansu minħalluha, xi żmien it-tfal jgħid ħalluha. Sal-mosta. Apparti ta' naqleb il-ger fuq il-karozza, ħansuq bidi puntata barra mit-tija hekk. Għax la ma tix titla hekk.
kollha titla' hekk. Anki per eżempju kon bdejt l-ewwel mediċina li qatt ħadd kienet magħrufa li twaqqal pressjoni. U darba nżilt kokka, qomt bil-wieqfa u sturdejt. Allura kont ma' training kon żitt li nimtett u nqum. Sakemm ġismi jidra jippompja d-demm f'moħħi meta nqum. Kollox ġlieda. Ġifieri l-attitudni tiegħek la darba kellek id-dijanjosi. Min kien hemm miegħek fil-kamra? Omma kienet miegħek fil-kamra meta tawk id-dijanjosi? Le, kont intu tabib? U kif qed tisimgħu li jistqarlek il-problema x'inhi? B'mod definitiv. Kif proċessajta? Kif proċessajta b'mod ma nafx jekk kellek xi ħsieb eżistenzjali ta' anka kif jista' jkun jien. U l-approċċ tiegħek għal jew kif kont qed tqis mbagħad li se tipproċedi bil-bqija ta' ħajtek. Kif jista' jkun jien jew għaliex jien li l-verità qatt ma ddiet li minn moħħi. Rabja kelli, rabja li dil-ħaġa li qed iżżomm li jidi jżommni lura. Ma nifhimix jien għaliex jien, għaliex mhux jien, għaliex ħadd ieħor. Dik qatt ma tnaħliħin biha. Li kien ġrali kont għall-event ħatqataw. Tista. Challenge ta' veru għatundi. Mbagħad meta ħriġt minn hemm affarijiet jinbidlu. Sibdi kontat lek. Bdejt nara bil-kontra jien. Għandi naħda ġejja nafhem. Kont immaġinaħ bniedem Parkinsons. Bdejt immaġinaħ jireċ minn uffiċċju. U jdurum ikunu ħafna nies oħra, kollha kundizzjonijiet differenti daw. U jdurum jgħidlu l-min għandek. Jidlu l-wieħed Andrew Falzon. U dawn il-Madonna l-dak. Min tant il-dak tawk. Tafx kedda ħajtik. Allura għatta fighting mill-bidu. Għalik mhux intkellek il-kondizzjoni ma l-kondizzjoni tqanna l-bik. Eżatt. Fil-approċċ tiegħek kien jekk trid gwerra jien gwerra sentik. Eżatt. U kif bdejt? Kull ħaġa li tgħidli jew jgħidli down jien up, left jien right. Dilitu tistaħdem mela niftħuna l-qwa. Lila biss, per eżempju, nitfu delete wara dari, ġurnata sija nuża di biss. Not nikteb bil-left. Npinġi bil-left. Għamil id-disinji, għamil l-origami. Kollo xek, ovvijament bajt nitrenja. Is-second den ġibta wara d-diagnosi. Mattilomx. Malma ma jafimx second den huwa wara l-black belt. Kollok black belt first dan, but wara first dan kollok black belt second dan. Għanna għadmu sistem oħra għanna konna black belt, mbagħad it's on probation for a year. Dak ix-xogħol dan. Għalina daqsxejn bil-kontra. Mbagħad tagħmel il-first den, mbagħad tagħmel second den. Ma tilhomx l-instructors biex ma jkunx hemm jitħassarni
U jgħidu hija l-punch ma rġitlux tajba. Dak għandu l-Parkinsons. ċedielu le. Namel ħilti biex il-punch toħroġ kif suppost. Il-ħajja tiegħek, speċjal sa dak il-punt, kif kienet inbidlet? Xeba frustrazzjoni, xi frustranti, biex intik eżempju, kif tinħas trid. Għamel pon, roġi s-seba. Dalu. Oroċ il-ring finger. Issa drittaħ, ma drittajt l-index finger. Le, mux toll-il-rist, tal-ristek. Naxi, for a change. Ma. Le. Għattek, ma toċaqqas. Ma nistax, bro. Mek tinħas, ma ġismek kollu. Stjem. Maġna kemm ikollu kab titħabbat rasek mal-ħajt. Mari. Sa 3 snin wara kont diġà tħossok hekk. Kon ċertu affarijiet iva. Per eżempju, dib tmur għall-arda xejn mhux ħażin. Left. Ma eventualment bat insomma ħalli lilek tiddeċidi f'liema direzzjoni rridu mmorru. Le, kompli, għara jiksib modija li tixtieq timraħ fija. Eventualment kellim biddel kelmek bil-lingwaġġ tal-martial arts nerġa'. Kellim biddel mill-Muay Thai l-Aikido. Semmin id-dedda minn fjanati tjajtax il-lustra tjajt. Ma differenza minnek l-iktar kalm ta' xektar mux passiv ta' iktar reactive and flowing. Fħajtek dik il-ħabta, imma inti kont u kol kellek ħajja domestika, kellek arusa, kellek dar, kont mizzewġ. Dik il-ħabta kont mizzewġ. Zewġt wara din jeżin. 2004. Fil-fatt il-Ġappun kienet honeymoon. Għadet paċenzja bija tal-mara. L-ex. Għalfejn? Maġina li. Tiġa. I can be quite intense. Frit li namel. But it challenge bħal dik. It became about fighting. It still is. Saċerta punt. Kwalinkwa ħaġa li namel tista' tgħid li namela b'intenzjoni li nimprovja u li nirbaħ. Per eżempju, snaf l-aħħar ħaġa li għamilt just to do it ek. Ki juggling. Nġegli biex nimprovja. I want to win. I'm not apologetic about it. Xkonna jgħidu li terapisti ma Xedu l terapisti? min jgħidli you need to stop and smell the flowers. Ħafna affarijiet hekk. But I shall be the best fucking flower smeller in the fucking neighborhood. Eżatt. U nfittex flower li meta nxomma ħataffettwar il-brain cells biex jien moħħ jidħol f'alpha state
biex nirrelaxja, jikomunikaw il-ġiex hemispheres. I get one up over Parkinsons. Kollox hekk, ma that's the way I am. Trying to fight, trying to be what I'm not. Kabel ma ġejt l-lum, għamilt il-breathing exercises, xorta. Għalfej xorta. Ma, jena għabdu ftit għard, jemlu naqal l-affari tal-breeding li tagħmel, per eżempju. Jina reċentament rġajt ftakart, speċa kemmu ċentrali li tieħu n-nifs kif suppost, li tagħmel eżerċizzji tan-nifs u kemm speċa letteralment ir-revoluzzjona ħajtek meta tfakkar li l-ek nifsek biex tuħu nifsew. Totalment. Inti għalik naħseb terġaw tajt iktar importanti minħabba l-kondizzjoni, minħabba li ħafna min-nies li ikollhom il-Parkinsons ikollhom problema bil-pulmun. Pneumonia. Għax inti you breathe very shallow. You siper. Immaġna kont inkun sjat sħaħ bil-dek. Allura il-diafram ma feċ. Diafram dak il-masli għedu nifżbieħ il-main one jgħata posta lek fil-daq spizza. U rritnajt, thank you Lucas Sar. Li jieġiħu Mark. Ekku. Thank you kbira, fizm il-pandemija. Konna qbadna messenger u għatjajn jispiegali. freedivermold.com Xinu freedivermold? Asja fil-URL ta' Asja. Il-gideb li tikdeb. Għanaraw, l-mħabba li għandek. Lucas Sar Freediver, Google. Sorry, kompli. U jek ċidu xalbu jallimkom tiħdu nifs. Ġib tismawx li. Imma minn għandek nishtiq nkun naf iktar mill-li il-teknika, speċna għalfej tamela, ximpat kella fuq il-bqija ta' ħajtek, u anka x'tagħmel speċna kemm tiddedika ħin għalija dil-affari. All right, mela. Bażikament jien nemmen li l-iktar li Parkinsons mar l-lura ta' bdejt ntaweċ il-qoddim u nħux nifs. Għax hemmhekk jidħol l-anxiety, depression u dawk huma l-ġiex sintomi vera jkissruk. Kont nkun bil-qedek taf id-diaphragm l-intercostal muscles li nużaw biex nidu nifsbihom jitgħafġu, siru rigid. Tistax tuħu nifs il-font. Sili xar naħdem. Kont qed naħdem fuq in-nifs missa għamilt xar. Dedikajt ruħi totalment hekk. U riżultati? Riżultati, anxiety, Burns Depression Checklist li nuża jien biex nessessja depression. Baxxejta minn 37 mhux gravi dejn 99 li ġili kont għal 8 f'temp tanqas minn ġimgħa. Għal-min mux familjari il-Burns checklist, Burns Depression Checklist, tisejjaħ. Ekku. So, itfaħu l-qa. Biex hija din il-formula li timla u speċa saqsik għatta domandi u minnom tinħoloq somma u tifhem speċa jekk għandek depressjoni u ansjetà jew iktar għodda straightforward li sibt. Ilek tuża ħafna. Edha fil-ktib Feeling Good ta' Dr. Burns. Ktib ta' dak fuq il-Cognitive Behavioral Therapy. U inti di u kol inti għallemtni, darba kontat li dak
ħanajda bil-Malti, bl-Inglis għatta, għax intnaqta l-pepe. Bista kemm għatta malaj mux vera, mux xistri. Aggressiv. Għatli, dak li ma tistax tkejjel, ma tistax titjib fih. Fil-fatt għadni isni l-baħna, nimmur il-ġim bil-pitazz, isni għanna tifel tal-iskola. What gets measured gets managed. Who gets accomplished. Kol. Dik zamita f'moħħi. Għax jekk inti ma tistax. Sa measurement, per eżempju, nagħti każ anke visualien. Meta nħares l-saloni nifs kemm titla' żaqi. Minn measurement soħra li nirranġa. Meta tħares l-isfel? Strakanna fl-ħtajt ċaġek. Niprofa nizgitxa, darba rnexxix. Sman taħt il-medu ma tlaħħax u għana jżana l-għolim. Zgull l-laħħa għandi sajet. Kemm intwil, bro, għand 6'2"? 6'2". Ma għandi sajet idea twal ħafna. Dik vantaġġ. Għarriċ. Ma insomma. Dat-teddit li tijaf fuq il-prezentatur. Jina ġejta għek għal-paċi. Iktar ikollok pulmuni b'saħħithom, iktar tajx. Correlation between the size of the lungs and the longevity of the person. U din hija verità għan-nies bil-Parkinsons jew għan-nies mod ġenerali? Nies mod ġenerali. Parkinsons li bda jġrilek ta' titlef ħafna lung function. Tibdix timlijom. Ta' fetwalek id-daqs tal-pulmun imma meta titlef il-lung function? You can stretch your lungs. Little you can stretch nies but you cannot open up you cannot make your ribcage larger. Ta' fil-fatt. L-old time bodybuilders kien jagħmlu l-famużi pullovers u l-breathing squats. No Schwarzenegger dawk. Breathing squats naslu, pullovers naflu ma dak li fuq il-bank. Fuq il-bank hekk titfadarek fuqu u titfadejk. Razek u terġettella, u tiftaħ minnaw. Jekk tamil l-elbows tuża iktar il-triceps, chest, talek tuża iktar Dawk l-intercostal muscles jiġu hemmhekk? Intercostal muscles nizlin bej il-kustili. Ma minnu għaddejjinek, Nom jgħinuk biex tu nifsil barra, minnom jgħinuk biex tu nifsil ġewa. Għadni l-bot, ħafna ferid nasal. Pero l-effetti jem għedin fil-sens li diġa tajjibt il-rizultat tijak fuq il-Burns list. Diġa għed taħsat naqafrot mill-imben tijak. Eżatt, daj li xar. L-ikbar differenza ma li bdejt twists 5 days ago. Ġviri, inti dajem itkejjel li jgħet fuq trid tajba. Isma' għena stja bizna biċċa kbira. Nistaw mmur waħda lura għal ħabta speċa nixtieq nasal għal żmien meta kont tagħmel bsijat sħaħ ifriżat li letteralment id-dinja għaddejja madwarek. U inti bil-kem tista' tlisen kelma għal tul ta' żmien twil. Iva u le bażikament. Sajtajt. Mhux ngħidhom. Whisper. Kollox conscious. Per eżempju, jekk xagħti elektrik ikrate biex ngħid le jew iva. Ngħid ir-rajt mela. L-ewwel trid tola żaqi biex ndaħħal in-nifs il-ġewwa. Issa kontraktja l-abdominals
ta' l-arja minn ġol Garzuma oħroġ il-leħen. Għajt. Jemlu l-ek xinu? Jew l-arħaġa, per eżempju, trid kikratew ma namillekx. Ma tistax tirrispondi għadik. Ma tistax najt, per eżempju, la tamillix ta' ma tistax naqbaz najt. Xej, ma kellha bżonn tuħi telefonata. Ma tfittx il-mobile ġifieri. Imqarba ommok. Runs in the family. Ura stajt nuża ftit għajnejja, ma dik l-iktar ħaġa li timmissja. Facial expressions out of the window. B'xej mask jgħidula fil-fatt. Jew hekk. Għas nafna mela. Għas nafna mela biex nurik. Kien kont id-dum ma' frizzat? Sakim nieħu dik il-pillola li kont. U dak iż-żmien. U dik il-pillola ma kontu iktar minn waħda li kuljum. Użur kont tagħmel żmien 12. Għax bdew side effects. Side effects moviment qawwi jifaqqalek l-għadam. Kikra kafe anki ta' tsilma. Meta naraw dawk in-nies li jkollhom il-Parkinsons u jkollhom dak il-moviment. Huwa Tremors sintomu. Sawa. Eżempju, tremerek. Sintomu. Dak il-movimenti jekk. Laqqas biss nibda namelek, laqqas biss viċin ta' kif kont. Ma diċ għalfejn ngħid lilek, tiftakar. Niftakreku. Iftakar nagħmel dik it-trek kemm. Waħda. Ej, tal-meditation. Kont nieqaf nikkalma hekk, nwaqqaf il-side effects. We still have the clip of before when you did it. No, when I We still have it on the phone. Neħu break u għax kont fis-sajf kont speċan qattar. Fil-fatt il-karozza kont ninsuq l-automatic. Kont nitfaddi s-sieq fuq in-naħa tal-passiġġier. Għax jekk inħalli hawn tant datati bis-sieq il-karozza. Kont naħbad rasi mas-saqaf. Stija. U ma dawk side effects ma bdewx mill-ewwel qed nissuspetta. L-ewwel hemm il-honeymoon period. L-ewwel hemm jgħidu l-honeymoon period. Kemm iż-żmien fej bdejt nisserfja bihom. Kont inqum fl-4 ta' filgħodu. Naqa' minn ġo s-sodda. Nikolli pillola l-istaf u l-komodina, iġbora bil-sini, mbagħad not mal-art nistennija taħdem. Diri kont tiblaħħa taqa? Naqa' minn ġo s-sodda. L-ewwel taqa' minn ġo s-sodda apposta. Għax ma kellek xaż l-oħra spiexna. Jistajċ
Ma stajċ namelek, nizel sajja un. Kelli l-pillola l-estat l-esti għam ġurnata qabel bil-pilloli l-oħra. Kont l-esti l-malja, t-shirt, sandli. Kont nirrom black, naqam ġo sodda, niġbor il-pillola. Bil-sienek? Il-ħina l-bżiq, blaħa nistenna. Fuq darek mal-art. Jow Xint wild tal-astja, bro. fuq iċċiex nistax indura l-fuq dari. U mal-ewwel kienet taħdem il-pinnola? Sija wara. Mbagħad kont nittrasforma. Maġna dak iż-żmien taf li għandi kienet il-belt ta' 32 kilos. Waħda 24. Konna naqbadhom waħda. Niklin jom. Nipressjom 3 darbiet. Għamil front squat 3 darbiet. Nizzilhom. Su xej. Kont terġaj bdejt jisni. Dik kienet l-ewwel ħaġa li kont tagħmel darba ġismek kien jaqbad jirrispondi? Le, dik kien tistaqs sikkitata. Dik dik eżempju ta' dak li kont nagħmel. Ma dita fil-ħodu fl-erba. Taħdem nilbes il-malja malaj, bes t-shirt. Mur il-garage kelli surfboard, norbota, nitlaq. Nikollu l-arloġġ, nissettija għal sija u nofs. Kont kull darba li bda jdoq nitla u niplu l-oħra. Kull darba li mort s-surfjajt. Bat mewġa. Kont rimettejt niftagar. Għalfej? Għax kont ħadd kafe ma kilċej. Surfing mhux easy. Bat tabdew is-side effect, bat kont ħadd gost l-darba li mort. Meta mort għand l-Olimpik biex nixtri ħobża. Lura, taqsam t-triq bdejt naqbes. Bdejt noqmos hekk. Bdew ħarsu lejja n-nies. Tant kont eċitat. Tħadd gost. Bdew side effects, dak iċ-ċaqliq, kont bdejt. Tiċċaqlaq l-isqibis. U s-surfboard tmilla l-wax biex ma tiżlox. Bċaqliq kont slaħta u kollu. Bil-bajt b'kollox. Għalfej titħadu, għandhom me infantile about it, this is serious. Tant kont qed nieħu gost li ngħid mew ġoħra u mur id-dar. U naqa' L-istorja ta' ħajtek di parlament. id-dem beda jqattarek, jitnoll il-rashguard, bil-rashguard il-ħalwa. Jitnoll li nara d-dem niselek. Kun għara fetek, kun xtrajt motur, di ma n-sġerijiex immax. Anki l-oħra ġennata, xkiku wafet għadna l-pillola f'nofs il-bahar. Meda kizmin kan nirraġuna ek. Ħjar immutaw mill-bil-qeda d-din il-television immoffa. Dak li quad bike, kont partattu ma Yamaha Tenere 660 single cylinder 660 mux motorizzar ma xtrajċ l-ambretta fimt L-alubja. l-istess un nissetti l-arloċ ta' id-doq
ġbet mal-ġemp, nieħu pillola, ġenitla. Jekk qed titex biex tinstalla air condition fid-dar jew l-istabbilimenti kellem lil ħadd għajr lil Kutriko. Air conditions b'laqwa effiċjenza b'5 snin garanzija, Wi-Fi control għandhom ukoll sistema ta' triple action filters biex l-arja tkun nadifa għalik u għal ta' madwarek. U l-honeymoon period meta spiċċa ma' dawn il-pinnoli. Il-pinnoli x'isimhom? Pinnoli sinemet. Levodopa, l-sinemet id-ditta, levodopa, l-kimika, dopa u karbidopa. Karbidopa jizawa fil-medicina biex inti tassorb l-levodopa. Id-dal famużi L-dopa? Jiġu L-dopa. fid-dinja ta' nootropics jafhom bħala L-dopa, huma l-istess ħaġa. L-dopa one natural chemical minn għalija. Iva jew le għadil. L-dopa is a precursor to dopamine that passes eżatt orat le. L-dopa huwa l-precursor għad-dopamina. Li va-dopa huwa x'jagħmel jiġġenera l-dopamina. Jaħdem it replaces the dopamine. You're taking it as an external substance. It's exogenous dopamine. Ekku. Għalek that's addictive. Plus some ħafna emotional reasons għalix addictive. U net t-ċala kem t-ċala u jfaqqa li un-qattar un-kun għaddej mill-kurutur rasi tamelek bum un-ħabata mal-ħajt. Jew, per eżempju, darba konna li Guinness kont libtu fuq it-tfajla tal-cannibal drummer tira l-osko. Kont libtu b'data ras. Rit-tazza kienet hawn, għakem kon niċċala. Kont tajta data rasek. Bum. Xorta waħda aħjar mis-sintomi tal-Parkinsons. Kontatta l-tabib li għallintom kolla xorta, kollek tajdu. Aħjarek mill-li tibat il-komand biex taqbad it-tazza u jidek tibqalekaw. Nafna jaħsbu li tremors il-problema. Mux kullħad bit-tremors. In tremors li xej rari. Min rigidity kolli. Bil-wifqa ma nistax nimxi xej. Bat mur timxi u tiblaħar bieċek. Mbagħad meta spiċċa l-honeymoon period? Those side effects. Il-moviment mbagħad tabdejt biex inkunu ġusti mat-tabib. Jien għedri li t-tabib qatt ma għalek tuħodnax. Le, doktor, tijaj totalment. Għax tettu xaħġa. Il-preskrizzjoni kemm kienet taqra? Il-bidu 3 kull-jum. Dak mux sir dipendenti fuqmu. Immaġina, nistax titċala, xaħġa tista' toħodha. Bija għal-bidu kont niġi normali, sijaw nofs. U normali tijak terġa? Normali tijin pressja l-kettlebells. Surfing li huwa impenjattiv immens. Eżatt. Dura taqad fuq Yamaha Tenere 660. Dak nirbaħ id-Dakar. Fis-sena tiegħu. Dakar rally. Mbagħad is-side effects? Side effects apparti ċaqli sfrenat. Though hallucinations. Kan bdejt fil-ħolm. Għara sustanza sewda. Trajt boċċa l-ewwel darba fil-ħolm. Boċċa l-azbalun tal-futbol iswed. U jisu tarma kim dewweb hekk. Kon noħlom bil-ħaġa. Dejjem dit tikber bdejt noħlom bil-ħitan, suwed għal-tarmak għattar.
Mbagħad dan għandhom ħlomt li qed id-dar nara xaġa sewda ndur u l-ħajt ħareġ u ħatafni u qomt ngħajjat. It was taking over is-subkonxu beda jipprova jafżani. Minn hemm bdejt nara tal-iswed barra mill-ħolm. To hallucinations. U għet mis-side effects jista' jkun psychosis. Fil-fatt. Kont inqum per eżempju darba rajt tifla bil-qeda f'is-sodda libsa bl-iswed xar-iswed tattar ma kiswed hekk. Battam li palti The Exorcist dawar rasa. Titħaq li hekk daħqa evil. Tif kemm damet titħaq sinfaqqajtilha xi 5 front kicks. Għax bdejt intiha biss. Is it politically correct to kick a female hallucination? It's all right. Tal-kasiva. Plus li kienet evidentament kattiva. Tiċċejta. Darbora speċi ta' werewolf l-istess twet jiġbidni minn sajja bejt intih bissieq. Mbagħad għattali xi tiġani da' seksu bajja kont not bissieq il-ħajt. Mbagħad għamilt il-operazzjoni u stajt inwaqqaf. Imma sa ma wasal sal-operazzjoni. Ġara, ġviri umbat, inti ġejt f'dal-periodu meta kont taddi minn episodji sħaħ ta' paralisi minħabba li il-pinnoli ma baqgħux jaħdmu bażikament, jew li ma stajx tibqa' toħodhom għax kont qed tgħaddi minn dawn l-episodji ta' psikożi. Kont ġejt f'punt fej meta kienu jifqu jaħdmu l-pilloli. Kont niġi ħafna għar nqabel ma ħadthom. Għadni hekk bdaw jien ukoll pereżempju. Nkun tajjeb bilanċ tajjeb nieħu pillola minn daw, nimpruvi iktar ma mbagħad immur għall-għar iktar meta bdejt. Jissu l-moħħ jitgħażżen. Jieħu l-kimika minn barra. Da fall-addiction, ta' kwalinkwe addiction, tieħu l-kimika, tispajkja d-dopamin, kollok bżonn terġa' tieħu l-kimika minn barra biex interġa' tħoss dak l-spike. Fil-każ ta' daw il-binoli, daw kif jaħdmu? Daw dopamin agonists, daw minarija they push your cells to release more dopamine. Okay. Xaġek. Mhumiex exogenous dopamine bħal levodopa. Eżatt, ma daw ma toqgħafhomx blood dodge. Mbagħad l-operazzjoni ara kif vera addictive. Importanti wara l-operazzjoni inta l-ewwel ritratt ta' l-ewwel ritratt li ħandru Falzon wara l-operazzjoni. Kruċjali, David, kollox fidejk, bro. Sekonda, moment biex tapprezzaw dal-ostja ritratt. Tajjeb, tista' tkompli. Kien għadda xej żmien u ġejt dejt noħodhom daw. Għax ħassejt li kelli bżonnhom. U ġew bdew twak is-side effects li niċċaqla u kont mort għand Dr. Aquilina t-tabiba tiegħi l-isptar. U għalt li xiex bdejt toħodhom rġajt daw. Tillax għandi bżonnhom. Din kellem tabib oħrajn. Dr. Aquilina u Dr. Vella, Malcolm Vella. Kienu bejnietom, għallu addicted, mux addicted. Smajtu hekk. Tilla skuża niftit.
skuża niftit, ndur. Tlom xittedu fuq addiction. Krekulin ħasbet li jenet ninkwieta x'dik tidu hekk. Għalt li le dik jiġrilek tibda tagħmel l-affarijiet int biex tieħu iktar. X'inhu għadha l-istorja sti? Ok. Skużani, kompli. Alright. Biex tieħu iktar. Moħħ dak il-ħin indunajt l-hallucinations kienu mħabba fihom. X'maħonx indunajt kont ħsibt li moħħ qed jikkrehom mħabba l-Parkinsons. U moħħ jagħmel 1 + 1 + 1 + 1 + 5. Għadda sekond bżonn waqafhom daw qaluli huma. Prova waqafhom. Tilhom le waqafhom żgur. Daqshekk ma ħadx iktar. Daqshekk. Sekk, tabib għalli tjomna x'tieħu minnhom. Tlu issa kiex għat li hekk biss ta' nkun fl-ar momenti ħanqedu eżatt qudiemi ma nħux xorta. Ma mhux easy għamilt xhur. Taf kifu pereżempju mur. Ma jisek bro kellek dal-preparament minn tipo dinja minkejja li s-sitwazzjoni mhijiex eżatt l-istess, id-dinamika hija r-replika tiegħek tiġri l-addolorata. Fejn inti iktar mal-isfida tkun impossibbli u iktar ikollok għalfejn taqta' qalbek, iktar ma taqtax qalbek. Kważi meta ma tkunx skomdu m'intix komdu. Nipprova nbiddilha l-verità ftit dik. Għalfejn ma. Għax nibża li nispiċċa ndaħħal li l-nifsi f'xi basla. Jew l-inweġġa gravi, jew pereżempju kif ġra li boni, ksirtoni fit-training. Wara li ġejt diagnosed bil-Parkinsons, ksirtoni fit-training. Ma ndunajtx l-ksirtoni. Kif tiġri li ma tindunajx l-ksirtoni? Għax faqqa vera nżil ta' rasi, faqqa ma kelljon ibsaħtu. Xorta kontrenjat. Basat x-ray sentej wara mħabba xaħġa oħra chiropractic. Batni għalli you broke your neck. Ġvien kont għaddej fil-ħajja kwotidjana tiegħek, tikol, torqod, tagħmel it-toast. Bonok miksur. Mhux hekk qomt, konna seminar, qomt u komplejt nittrenja. Minħabba li l-muskulatura tiegħek tant kienet massiċċa speċa, kienet iżommlok rasek fuq onqok. Nissaponu il-muskulatura. Sirt dak l-irkikel jitlu xulxin b'adma żgħira. Sir dik l-adma, l-irkikel ħabtu hekk ma' xulxin u ċċipjat waħda minnhom. Kemm seta ġietni ħażina. Kif ġrat kif waqgħet fuqha? Ftemna ħażin, sacrifice throw, flok tefani ek flipjajt ġejt soldari, tefani nagare għajdula. Tefassi u ma wara rkopti u tefani head first minn fuq. Xrini bistek għal rasi, ma konniex fuq mezz, konna fuq l-art. Ibsa. L-ċu rasi mal-ajr. Tfajt rasi la ġemba biex nirrowlja. Rowljajt għax kiku. Mem. Jien diagnosed bil-Parkinsons. Għal xiex kont trenja salvaċċek. Fimċirt najlek. Tipprova nistaqsi ma' wkoll għalfejn le. Għax, inti nervous system ma jiflax dik
stress il-ħin kollu. Settija jgħed taħt stress iktar. Da bħalma jgħidli Mangalja l-coach tal-boxing tiegħi li mammur ma nsellimlu minnaw. Jgħid il-ġisem toħodlu ma trid tiegħu ukoll. Stax toħodlu biss. Toħodlu biss, stax ta' kif konna għalin xeba training u bat ma torqodx. Bat ma tikolx sew. Ma jkunx nirrispetta l-parasympathetic part of it. Ura prova issa bil-kelma taħħa. Li jtna l-istat nifoka fuq il-nifs li tiħlura l-ġismi. Makes sense? Entirely. U li għat fuq il-parasympathetic nervous system nasib ħafna nies ma jibżawx il-parasympathetic nervous system. ħafna nies jifmu eżatt xini u kemm tista' toħloq strapat fuq l-adrenals u badda għada ta' fuq depressjoni, kull ċuċata, kull sfida tiġi sir montanja u inti ma tifhimx li qed tiġi lek hekk għax inti bażikament ħraqt is-sistema. B'sek għandek switch minn dawn il-switch kbir fuq in-naħa għandek stress u dbatija li ma importanti meta tagħmel deadlift ilha. Id-dbati bad bil-rest, etc. Dinnaħa fight or flight, ġilet, etc. Dinnaħa rest, digest, and recover. Jien kont fight or flight il-ħin kollu. Mux ħan improve jek. Mġed. Bro, ħan saqsik naqa mistoqsija ftit wiesa. Inti kellek esperjenzi minn qabel il-Parkinsons biex ta' kont tgħix ħajtek b'intensità kbira. Il-Parkinsons ovvjament qarbetek ma' ħwejjeġ diffiċli ħafna u forsi anka irkejjen fil-psike tiegħek li huma pjuttost oskuri. Int li għallimtni ħafna fuq li fl-ar sitwazzjoni fit-tax għamel l-iktar ħaġa li tista' tqarbek lej it-titjib, anke jekk hija ħaġa ċkejkna ħafna. U llum qiegħed hawn spiex ta' u tħares lura. Il-ħajja x'inhi? X'relazzjoni għandek magħha? Ma għandi mod kif nara forsi daqsxejn. Bażikament il-ħajja fl-opinjoni tiegħi. The universe becoming conscious of itself. Ġifieri, there's consciousness u minn hemm takes many forms. Attus, il-kelb, siġra, nis. Lura, we are here to learn about ourselves and about life. Life is a learning experience. That's all it is. What have you learned so far? I've learned the highest form of consciousness is love, because love means that you understand that the other person is you, the most fundamental level.
Lek Ġesu kien jgħid ħobb l-ajra bħalek innifsek. Lek aħna ġbijat Alla. Everything is consciousness. Inta ġobna kif jaraw għal-Hindus. Daw l-Brahman, l-Vishnu, l-Shiva. Brahman decided to forget a part of himself to be able to examine himself. Għaxu tant presli infinit tal-consciousness, tal-univers. Kellu jinsa parti minnu biex dil-parti tista' tħares l-air. Kellats all infinity. There's an ancient Jewish proverb that goes, if God is omniscient, omnipotent, and omnipresent, what does he lack? Finitude. Eżatt. And we, in a way, especially skont l-scholars lut, aħna natu l-Alla dak li mandux, għazgħament. Lil-min tħobb. Il-mama. Ma mizbu inti? Le. Tindib xej, le, assolutament le? Le, ok. Le, għat ma kont. Ix-xieda tkelmet. Għat mitfissid. Inħobna, I make an effort, takes a big effort, specialment dil-attitudni li għandi l-inħob, l-combat, Conan the Barbarian, affarijiet, it takes effort biex infittex. L-affarijiet xinħob f'kulħadd. Sanbidlu d-diskors tinħossni daċċiek. Vulnerabli u espost emozjonalment. Tinħossni. Because you can't front kick your emotions. X'messaġġ għandek għal min għadu ma sarx patrun? X'qed tistenna bro? Jekk xi ħaġa tittik pjaċir u tixtieq tkompli, hemm x'tista' tagħmel biex tkompli. Jekk hemm nies hemm barra bħali vera għandhom għall-qalbhom is-sinċerità, naħseb illi għandhom jikkontribwixxu. Jidher li hemm ħafna nies li qegħdin isegwu b'attenzjoni u għadhom mhumiex patruni. Il-ħaġa li rridu napprezzaw li meta tkun patrun tkun ukoll qed tikkontribwixxi inizjattiva bħal di tista' tkompli. Aħna kollha bħala patruni qegħdin hemm biex nassiguraw li l-poddata ta' Jon tibqa' issir. Tant ħadd u qed nieħu lura. Hija edukazzjoni minna nnifisha. Hemm ħafna nies li tallimt ħafna minn għandhom. Jiġifieri minn għadu ma naqgħodx, ħajsib xi ħaġa żgur interessanti. Jekk hawn nies jaħsbuha bħali li Malta għandha bżonn tinbidel, għandhom jingħaqdu bħala patrun. Qas nara ħajjin qed nagħti xi ħaġa lil proġett u lil Jon, jien qed nara li jien qed nagħti xi ħaġa imma huwa qed itini ħafna iktar lura. Irrid nagħmel renewal ta' subscription by the way. Imma ħanagħmilha il-kard ġietni expired, so ħanagħmilha. U xi darba stedinni għall-podcast Jon. Mela bro, xtaqt ngħaddi għall-parti ftit preskrittiva tal-konverzazzjoni. Biex inti li ovvjament kellek tibgħu kuljum għandek ħafna sfidi. X'parir tista' tagħti lil min għaddej minn perjodu diffiċli f'ħajtu? Nibda mill-biological l-ewwel, u nibda naħseb. Moħħi, nervous system, eccetera, kif qed jaħdem. Jekk dawk mhux jaħdmu sew, m'intix ħadd taħseb tajjeb. M'għandekx ċans. Ċejta tibra timmanipula l-mod kif taħseb. Dejsek qed tgħid biex niżaġeraw.
tixrob nofs li xkun mbit. Mbagħad niġi nkellmek fuq quantum mechanics. Dabbar rasek. X'moħħok mhux hekk qed jaħdem kif suppost. L-istess affarijiet pożittivi fil-ħajja hekk. Moħħok mhux jaħdem tajjeb, tixħatarhom. Ma nibda minn hemm, għaqta t-sokkor, għaqta soft drinks, bididra għaqra l-ingredients. L-ewwel kelma fejn l-ingredients, l-ewwel kelma hija dik il-ħaġa li fiha l-iktar prodott. Ġifieri iktar inti taqgħod biċċa ħelu. Taqra sugar l-ewwel ingredient. U t-tieni u t-tielet bażikament tikol sokkor. Sokkor diżastru li għamel f'ġismek. Fil-fatt l-Alzheimer's jibdew jisejħulu diabetes type 3. Mela kien l-ħsara. Ġifieri hemm evidenza li t-sokkor iwassal għal-Alzheimer's? Sokkor ma jgħin f'xejn. F'xejn kollox allar. Jekk bejjeb pereżempju 3 pakketti kuljum m'intix tossok bomba ara l-ovvju l-ewwel. Bda minn hemm u qatt ta' dawk l-affarijiet. Tiġi jinbagħad ta' pereżempju ngħid in-nies jgħidu li jibgħatu li messaġġ li għandi Parkinsons. Għandek daqsxejn tips. Mela lex iktar ilma. Ma tantx inħobbu l-ilma. Ta' fucking luck. Xrob iktar ilma. M'hemmx ma nistax nifhimha din. Nidilhom jekk tixrob l-ilma jimprovja lkom il-moviment. Ma tantx inħobbu l-ilma. Anki jien il-verità kikun improvja bih. Anka l-bewl ta' tess nixrob. Ma nifhimhomx. Ara l-ovvju. Bda minn hemm. Jien nissuġġerixxi ħafna jaqtaw il-gluten mill-differenza enormi lili u mbagħad affarijiet bħal lactose u hekk. Anke jekk intom lactose tolerant. Dawk il-basics. Mbagħad ħudu x-xemx, ara offrit li daħqukom kuljum, jinħobb nitfal Tom Segura, ndettit nitħaq video ta' Tom Segura u Bert Kreischer, stand-up comedian, għandhom podcast. U minnhom jagħmlu xi ħaġa, jagħmlu xi 10 minuti daw. Jitqu. Jibdew kważi jibku u jibda jweġġa. Nitfgħu meta nqosni daqsxejn. Nitfgħu notem nitħaq bihom. Illi nħobb nagħmel ukoll. Naf li ħafna nies jgħidu li ħila ta' ħin. Ma nħobb nara TikTok. Fittex babies laughing. Jew funny dogs, funny cats. Pranks. Għal 20 minuta nara daw l-affarijiet biex nitħaq. Estremament tajjeb ta' titħaq taqleb għal parasympathetic nervous system. Tistax tkun fight or flight u titħaq u toxa. Unless ma tkunx psychopath. Totali. Kif inkun jien meta naqbad xi baseball bl-imsi. Għax tħaltalija di, L-ewwel ħaġa si l-ewwel asħar u mat li naqbad il-mazza fi. Għet nitħaqla jgħin. But exercise nissuġġerixxi li iktar li fuq in-nifs. Diafram jagħtaw
Għadmuħ kam jistaw jistretċjaw il-rib cage. Stretching, mixi il-basics. Tippruvawx dammaġinaw li jattakkawkom I can't help it min di hemm armata u jattakkaw kważi minn kull naħa. Inti taqbad ġebla u twaddaba l-kuronelli u l-ġenerali u tuġu rasu. Daw tilfu il-main leader tagħhom. Picking them off is going to be much easier. Lura qabżu l-ġeneral. Fukaw fuq Parkinsons jaqbdek minnaw. Jikvera tittara confrontational. Isu qabdek minnun u kek minn wara. Lekin zel. Oqotem jawġek l-isfel. Mela l-oppost wara tinfetaħ u tieħu nnifs. Hekk tiġlidlu toġ tiffoka fuq l-affarijiet iż-żgħar. Foka fuq dawn l-affarijiet l-80-20 principle. 20% of what we do gives us 80% of the results. Mela n-nifs, l-ilma, stretching, mixi, li tistaw daqxej weights, imma dawk sekondari, u li jaqaw l-weights, morru għan-nifs. Badi katar terfa weights, deadlifts, fatret nsib garage biex nerġa' nibna deadlift ja. Għandi l-plates tijak għandi u jien. Jien għandi l-bar. Għandi l-bar. Thank you l-tip-top sports tan-naxxar. Meta when you deadlift, jienek għal-posture li jienek għal-nifs. Posture int ma tistax tħossok bomba, impossibli tħossok bomba jek jed bl-edek. Fatta t-nati xittok, najdilom għara jgħoddu kollek. Duftitek minnu tas, għajdu t-nħosni king tal-univers. Ma tamil sens. Ma jek toqtek. Sajt. Toqtek, u għajt t-nħosni loser. Mux vera. Naċċettat, ta' xijatek imma. Sal-Parkinsons dawk jattakkalek in-nifs, posture. Moviment kbir u espansiv. Ġibek toqba żgħira. Jawġek l-isfel ċeknek. Inti biex tirbaħlu trid tinfetaħ. Tiftaħ idejk tal-momenti kwart nifs il-font. Parkinsons sabu li l-gat jaffettwa ħafna. Fatt jinneħu l-probiotics. Naħseb għamlu effett. Zaħir imma n-nifs. Xejtu kollok tam il-ġerarkija ta' l-iktar affarijiet li jaffettwaw l-ewwel ma tibda huwa n-nifs. Bin-nifs. Nifs, ilma, omega 3 jgħinu ħafna. Dawl. Dawl jagħmel effett kbir fuq il-Parkinsons. Dawl ta' xemx. Għalfej, hija relatata mad-D3 jew hija reazzjoni tal-moħħ meta jara dawl minħabba serotonin. U d-D3 ukoll. Il-moħħ jirrelease serotonin. Bħalissa jien kif għatlek il-goals
Niprova jindejjem, mux niprova, I do it. Do or do not, there is no try. Li namel naqbad goal, tkaxkar li maħħa. Goals kolla l-oħra. Jek jien għandi armata l-ġenerali li tinkellem. Jek jien il-president. Xammur not l-soldati kolla. Biex imorru l-em jimorru law. Najt il-ġenerali għajt l-tataħtu. L-urin nibda bin-nefs, għax il-nefs il-bek mal-ewwel parasympathetic. Minnem jibda kollox tiżdidlek konfidenza, jinqoslek il-depression. Nsiet out of the window. Li kollok tissuġġerixi ktib wieħed biex jaqraw fuq in-nifs? Breed ta' Beliza Vranic. Beliza Vranic. Talla? Mela, bro. Sleep. Fakritni jommi fil-fatum li-tlijek. Optimize sleep. Rispettaw l-irqat fejek. Dal-ħar rajt podcast ta' Lex Fridman insejt ma' min fuq l-irqat. U bażikament l-irqat huwa dak li jipproċessalek it-traumas, dak li anka dak li kunet jiġri fis-subkonxu biex inti tipproċessa ċertu disfatti fil-ħajja biex għaddiment li jekk inti ma torqodx il-trauma tibqa' miegħek. Naddaflek moħħok il-fatt sabu li l-moħħ jixrinkja minnhom meta tkun ried biex il-fluid jista' joħroġ. Naddaflek letteralment moħħok. Sil-rat oħra li tbati minnu bil-Parkinsons. Jaffettulek il-ħolm isir ta' veru. Taqbes minn ġossodda kif ġili għamiltien. Erba bes ta' rasi. Ma optimizi, tem ħafna dak ħafna fuq l-irqat. Tabat il-blue light blockers per eżempju bil-lejl. Ma toġ bil-mobile, ma tarax television fis-sodda. Sanaddu issa għal-patruni jistaqsu, miġuba lilkom il-ħabib tiegħi Derek Meets li tiegħi burgers fil-pajjiż, easy, hands down, 9986-6425 biex inewlilkom ix-xija tad-dar aktar minn hekk. Meta inti tinteraġixxi ma' Derek mhux sempliċement tranzazzjoni kif ġipu laħa, anzi hemm ħafna element edukazzjonali biex ta' kemm relatat ma' dieta, x'tista' tagħmel bix-xorta tal-laħam li jkun bieħlek, eċetera. 9986-6425 batlu WhatsApp x'kollu x'jagħmel mhux bħali, mu jwassalek ix-xija mal-bib. Artlana. Mela, bro, ħanaddu issa għal-sezzjoni patruni jistaqsu fej il-Patreons tagħna għandhom xi mistoqsijiet għalik. Tajjeb. Mela, l-ewwel mistoqsija ġejja minn Steve. Steve qed jistaqsi taħseb li virtual reality jista' jgħin nies fis-sitwazzjoni tiegħek? Jili ħsibta fil-fatt immaġna li iva. Visualization. Bis nemmen iktar fil-visualization il-verità. It's not something external, it's something that you are forced to create yourself. Don't write along the years. Interessant il-virtual reality. Hija xi ħaġa li ġieli provide? Le. Hija xi ħaġa li titħajr tipprova? Speċjalment xi ħaġa b'xi combat jew hekk. Le, li kien x'moħħi diġà ngranat għal hemm. Allura I will
connect to the part of my brain. Da bħal meta kienu per eżempju stajt nitċaqla, but jiġi għajvin ħabib kbir tiegħi li biex jitnejda daqqa ponnek. Ninkunek, jirriċi daqqa pon, nblokkiħlu bl-elbow. Fejna tix nitċaqla għada bum. T-tini namellu. U fil-fatt darba kont għamil video jien tiftakar fuq spiex ta' dan il-fenomenu li meta tkun spiex fil-ħajja tas soltu il-movimenti jkunu limitati. Mumbat tajnik nunċakus fil-dik. Nunċakun t-dar dik jien. Nunċakus ħalt fil-kamera, rajtu fil-garderobba u battu. Tara, għal-magħruf. Għamilt il-mobile, bat nifilmi, għal-għal bat ndawru għek. Biex n-nis jgħidu għal, t-ti filmi għada. Uċej, ġismi ftakar totalment. Virtual reality interessanti, per nix tikkun naf, per eżempju, karattru. Virtual reality jek jgħamil li jek, kif nirreaktja per eżempju nitċaqlax iktar fast jew tinfetaħ li xidi. Per eżempju idi ma tinfetaħx hekk sawa. Ma jekk nagħmel hekk. Tinfetaħ dawn. Dal-fenomenu xi ħaġġi li studjaħ li jkun hemm qisu dawn l-istrutturi ġo moħħok u ġo sistema nervuża tiegħek li jisom tant ilhom jiffunzjonaw fik li jisom jaħdmu b'mod awtomatiku. Hemm ktieb ma niftakarx ismu bħalissa, ma jissemmu nies pereżempju b'dimensja li ma jiftakru xejn fuq infushom. Mbagħad doqqulhom biċċa mużika jiġu ftaħħu. Jibdew jerġgħu jipprovjaw ħarira biex jitkellmu jew hekk. Circuits hemm ikunu. Neural networks dawk. Da bħal m'għandek neural network int biex tagħmel hekk. Issa nkun nkellmek nixrob ilma f'postok neural network. Nibnu ħafna minnhom dawk. Imma minkejja biex tagħmel dak il-moviment, dak il-moviment inti kont tagħmlu ħafna tul ħajtek li tixrob u kont issibu diffiċli ħafna imma n-nunċakos b'xi mod. Għax hemm l-emotion wara naħseb. Naħseb għax hemm dak il-passion, dak il-fun element, probabbilment, li jien ma tantx għandi minnu. Ma tantx għandek mill-fun element għax ma tagħmilx bħalma l-ewwel affarijiet purament għall-buzz għax naħseb jaħsib ħafna fun fil tistudja lilek innifsek il-kondizzjoni kif ħatelliba, l-istrateġija, l-pjan, naħseb ħafna gost. L-uniku fun element li huwa fun for the sake of fun huwa laqas ta' nara film, għax nara film. Għax dal-aħħar rajt Onoda, dak il-Ġappuniż li għamel xi 30 sena fil-ġungla jiġġieled waħdu kontra baqa' f'World War II waħdu da. Ma' grupp soldati oħra mbagħad. Rajtu wkoll sibt nitgħallem minnhom ħabba sitwazzjoni tiegħi. Imma kombinazzjoni jew għax kont qed tiffoka biex tfittex xi ħaġa biex titgħallem minnha. Dejjem nifoka biex nfittex. Dejjem nifoka biex nfittex. Anka bil-lejl noħolhom fuq hekk. You can't help it, daj snien mill-lek hekk. Mhux ma smajtekx bro.
U li daqxie jizjiet il-nabel. Alright, issa mażna, notek miegħek. Kull jum il-ħin kollu meta tinħasel, tmur it-toilet, dak nżomlok hemm biss. Tipprova daħal iċ-ċavetta fil-bieb, nagħmellek hekk, terġa' tipprova, nerġa' nagħmellek hekk. Terġa' bad tiċċaqlaq il-kelb jiġbidlek idek. Over and over, plus jod bidwaw, jafaslekaw. Lura I can't help but want to win. Minħabba li hija xi ħaġa li hija kontinwament preżenti f'moħħok. Bil-fors minħabba li teffettwa l-esperjenza suġġettiva tiegħek kollha. U bħalek kull min għandu l-Parkinsons, qed jesperjenza jew ħafna nies li għandhom l-Parkinsons qed jesperjenzaw l-istess. Hemm it-tendenza li tiżviluppa xi xorta ta' neurosis li moħħok dejjem jaqa' biex jaħseb fuq l-istess problema, dejjem qed jipprova jsolvi l-istess problema. Ma jiena inwet minnhom. Dal-aħħar meta bdejt nifoka fuq in-nifs li bdejt nieħu break. L-ewwel nett ngħid issa li fil-fatt niftakar x'relief. Issa ta' moħħi jibda jgħudin hekk. Nista' ngħidlu għalaqlu. Issa nieħdu n-nifs. Mbagħad jekk trid inkwieta wara. Mbagħad hemm il-maġika Physiological Site ta' Dr. Andrew Huberman. Taf behind. Dik eccellenti. Nħu break hekk. Għax inkella moħħi għalhekk trid tieħu action. Trid tieħu physical action. Physical action huwa l-uniku mod kif talaqlu l-moħħok. Get out of your mind and into your body. Paul check. Your meditation. U l-breathing huwa importanti għalhekk ukoll. It's a physical act. It's also mindful. Tfadalli ħafna x'naħdem jinta. Qabel ma għal-mistoqsija li miss, bro, għanti ktieb minna l-agenda li huma wkoll sponsors tal-podcast, għal-grazzja tal-la xittuna ħafna kodba bis-sens. Mela, fi żmien meta jien kont għaddej minn periodu diffiċli ħafna u tfaċċajt tini darba li tajna, meta ġejt fil-ċina tiegħek kien kont fucking diżastru dak iż-żmien. U inti jentni immensament u ġaltni naċċetta ħafna affarijiet dwar il-psikoloġija tiegħi. Kienu kollna ħafna taħdidiet madwar dak il-mejda u niftakrek tajli kont għadni nikteb. Allora jien kont nfitax ħafna filosofija u ħafna Camus u Kierkegaard. U kont għadni nispiċċajt naqra dak il-ktieb Denial of Death li huwa jista' jkun tipo meta tkun għaddej minn periodu diffiċli l-ar ħaġa l-probabli li tista' taqra. U inti għat li bro, Conan the Barbarian. Xizzob qed jgħid men daw fejżob ġabni Dave. Imma mbagħad baqgħet berġa' moħħi tibqa' Conan the Barbarian. It's just like, bro, just fuck it and go through this fucking wall. Ħafna mill-kitba li konna nagħmel dak iż-żmien was just like dancing around the wall and the wall has bricks and the wall has always been. And maybe the wall is there to... No, bro, just fucking break the wall. And that snapped me out of it. That really said... U jiena ħafna iktar mill-grat, I owe you a lot. U flimkien miegħek imbagħad ftit warajk, jisu xi sena warajk, kont skoprejt il-Peterson. Ma tikteb tiegħu insomma. Ma nafx rajtu 12 Rules for Life. Le, ma rajtux, waqt il-David fil-fatt. Eżatt, shoulder.
Shoulders back. Yes. Thank you. Fil-fatt hemm ħafna konverġenza u Peterson kien popolarizzat wara li tajt miegħek, però l-affarijiet li kien jgħid Peterson għal dik il-ħabta hemm konverġenza kbira bejn dak li kont tajli inti u dak li kien jgħid Peterson. Kien qisu kontinwazzjoni, kelli qisni daw iż-żewġ mentors għal dik il-ħabta. Naf li Peterson speċa jirċievi ħafna kritika, kultant bir-raġun, biex ta' reċentament qal b'żewġ kazzati, però f'dak il-perjodu f'ħajti u naħseb partikolarment għall-irġiel li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli u kriżi tal-identità, kriżi tal-eżistenzjaliżmu, eċetera, Peterson huwa bniedem bravo ħafna u prattiku immens u jista' iwaslek biex tejjeb ħajtek b'modi li huma aċċessibbli għal kulħadd spiex ta' u anke inti. Grounding ħafna. Il-podcast ta' Jon huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/Jon Mallia u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' Jon huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa saw, bro. David għalli waħda dal-axħar. X'abadni daqxej. Għalli inti t-tamel bħal daw li natfu l-karozza t-nerġu għal-ħat. Dal-axħar vera kontet namel. Nfissa fil-karozza għalli fil-garaġ għalli toħroġ. Għandu mit-telf raġuni għalli għek, missa tik li kijali u kol. I might never manage to change the fact that I will focus on breathing and fixing my car before I take it out. Għax jekk jien rrit noħroġ mid-dar. Kif nispjega di? Kien noħroġ mid-dar biex nirbaħ id-depression iva noħroġ. Ma jekk noħroġ fis-soċjetà. Kwalinkwa raġuni oħra, I don't give a shit. Biex ngħin il-ħadd ieħor iva. I want to win. I don't think there's anything wrong about it. I love it. Din konkorri interament l-ħar darba konna għedin il-ġim jina u Mark. U għamil naħseb dik l-solbek u għek kont miexħut mal-art. U Mark tatu momentek ta' kontemplazzjoni. Għalli, bro, so you don't have any hobbies? I said, fuck, I don't have any hobbies. Xena għawarjat bħalek u għastja, da kollu li namel, id-namlu biskop spiex, na? Il-training għitini ħafna pjaċir, noħgost ħafna namlu, imma xuwa parti integrali mal-pija tal-pjan ta' ħajti spiex, na? M'għandix hobbies, onestament. Għax, l-għanet il-hobbies li għandi jien, ma koll affarijiet li għadni ma nistax nagħmelhom totalment. Per eżempju, ħobb il-muturi, surfing, windsurfer kelli. Ma per eżempju mort climbing. Ma xorta mhux hobby. Kont not ngħid ma kif m'għandix hobby, nsib hobby. Le. If I'm wired this way and I'm happy this way, and I'm quite happy with myself, like il-verità. Quite happy with my own determination, relentlessness. Why should I try to change? Di revelazzjoni li kelli dal-axħar ma' tfal jena.
Qabel kont nisforza ħafna li nifsi pereżempju biex ma tfal noqgħod nilab catch u nilab noli u hekk. Imma fil-verità ma kontx nieħu xi pjaċir kbir nagħmel il ħaġa u kont inħoss ħafna ħtija, ħafna guilt li inti Alla ma tħobbx it-tfal jew inti m'intix missier tajjeb jekk mhux qed tieħu gost biex na. Imma mbagħad fimt li nieħu ħafna gost, pereżempju, dil-fascinazzjoni li għandhom it-tfal li saqsuk batwaj li soltu dar għajn kulħadd. Jiena ġifieri l-iktar ħaġa li nħobb. But why? Stja dik mistoqsija tajba, bro. But why? You're right. U naqbdu. L-aħħar darba ħriġna mid-dar u kien hemm l-art miksija ilma insomma. Naseb diġà għatta fuq il-podcast. Imma ħanajda lilek. U kien hemm lil-mama art u t-tifla noħodha l-iskola insomma. Għalt li think I trained last night. Tila hija? Qed ovvja. Tila, what's the evidence for that? Għalt li what's evidence? Evidence is things that you see in the world that you can look at, analyze, measure, and draw conclusions from. So what's the evidence for the fact that it rained last night? Actually, there is a wet floor. Okay, all right. Any other evidence that you see? Let me look around that. All the cars, they have raindrops on them. Okay, that's not two pieces of evidence. Okay, now you're building a very strong case. What's a case? U dik li tini ħafna pjaċir. Niġri fil-vojt, fil-band li jisni li blaħna mla ta' mostru ndaħħaq n-nisbija. Mux għax nidder ndaħħaq n-nisbija. Sometimes I do it for a living. Imma, il-fat li insib li t-tifla tiegħi kun tija l-attenzjoni u t-tifla tiegħi kun tijom l-attenzjoni u fl-istess ħin u ma jiżviluppaw mentalment li tina ħafna iktar pjaċir. Ovvjament tista' argumenta li għandna meta tiġri speċa jiżviluppaw fiżikament u eċetera eċetera, ma mhux għalija. But you have that to offer them. Yes. Jek tot tisforza tħoloq stress li l-għin nifsek. Batta t-dejja l-ek xaġa t-tifel taħtfu. Here you stick to what you do well. Jinek naranza. U tamela nofskedda u. Tamela nofskedda l-affari. Mela, għandek baza l-mistoqsijora? Iva. Mela, kid staqsa. X'kienet l-akbar problema biex teleb il-moviment jew li tinteraġixxi / tikkomunika ma' ħadd ieħor? Dik li nikkomunika da problema sal-lum. Wara l-operazzjoni, per eżempju, ġili ċempel il-telefon, ġili ngħidilkom per eżempju massaġġ jogħġbok ċemplu lix. Għax leħni u psychological ta' most of it, David kim il-darba għalli, anki jek leħnek ma jkunx tajjeb, oħroġ u kellem in-nies. Vera li t-naqtaħħad il-ħagġa li they won't win unless I improve my mind, not niddejja għax niddejja ħafna li leħni l-speech jislowja ħafna għaxan di esperienza fejn nis jidu jaħzbuk mentalment slow. They underestimate you. Trattawk. Trit kafe. Darba nursing aid l-isptar. Nta kont kif intfit li di. Traskurajta u eħilt totalment. Kont fuq s-sodda u ġit ħabib, bada jgħajja biex kellimni. Tismani? Għal-ċiet tajjat. U reġa, bada jgħaj. Għaxet jarani ma sax nitċaqla u ek. Assuma li minix nisimaw minix nifmu. Niddejja iktar ħaġa li nabot biex nkellem il-xatt u leħn ma joħroġ.
niflaħ nitsabbab u nitċaqlax. Ma dik l-iktar li t-komunika l-facial expressions. Kienu per eżempju għadu jollu li l-eyebrows. Ma kont namela ħafna ek, kont nitla fil-kontroll tal-muskoli ta' wiċċi. U nek ninfetħu ek. Darba kem ġust it-tfal do jitnejku bija. Imlu li ek, għaddejn imlu li ek. U taf kem inti taf. Di tġrilek darba. Tġrilek darba oħra. Bat it-sappab. Taħbat wiċċek. 1 + 1 + 1 stress ieħor. Dak qed jinbuttak. Jiġu l-momenti fejn tajt inta tal-lini kwiet jew. Ġiddejn tiftakar ġat dritt. Nispallejk lura tieħu nifs. Huwa fil-fatt dak li fil-fema tiegħi jagħmlek figura eroika għax inti speċna bħala bnedmin il-koll għandna speċna l-sfidi imnisla mill-kondizjoni tal-bniedem u l-kriżi esistenzjali u fl-aħħar mhux kollha ħammutu u nixtiequ li n-nies jaċċettawna ma jaċċettawniex, eċetera. Minti l-isfidi tiegħek huma enormi. U ħafna drabi jien insibni pereżempju f'mumenti diffiċli fejn ngħid narrendi kollox biex nitlaq l-armi u ma nagħmel xejn biex u nissupervja. U inti għandek ħafna raġuni għalfejn tissupervja u ċċedi l-armi u ċċedi mill-ħajja u poġġi bil-qiegħda u tħalli l-eżistenza timxi fuqek. Il-fatt li ma tagħmilix, il-fatt mhux li ma tagħmilix, tal-li kuljum tara kif ħattejjeb ħajtek hija xi ħaġa li n-nies istjamin qed jisma' vera għandu bżonn ipoġġi bil-qiegħda u jikkontempla dak li għadni kif għad dwarek xi jfisser. Il-fatt li taċċetta li inti assedjat kuljum u kuljum ħadd iġġieled meta biex għandek 1000 skuża biex ma tagħmilx men. 1000 skuża għandek. Ma nżebbab. Kemm nħobbok fux kemm għandek. Mela. Kemm aħna jekku kemm nħobbok fux kemm għandek ma jemmurx għal xi interpreta xi fucking. Min Credit Info tista' takkwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. U għanna ftit ta' vizzjus wkoll se għamilt ħafna terapija. Mort ħafna terapija u sibtu hekk. Ma u daqxej dil-tendenza issa li nwaħlu fil-ġenituri u li nwaħlu fil-passat. Issa mhux qed ngħidlek li kulħadd x'dajjek inti fluk ġo komodina fl-għodżu fil-għaxija. Issa kemm għalaqt 25 u mbagħad sabuk u kont wiċċt. Kienu sabu dik nizama fil-basement it-tifla. Dik ovvja li ħajkolla daqsxej issues. Ma jek nirġu nabdu mal-ħelu. Iva tajjeb tirrealizza l-xi xittamel li jittamel. Għax umma kienet billalek il-ħelu u da għon zaħira l-ura biex tikkonnektja mal-figura femminili tijak li għed fl-unconscious, titi koll il-ħelu għax you don't recognize your female
respect, allura by eating sweets. You do. Tajjeb li tirrealizza dik il-ħaġa jekk huwa l-fatt. Mbagħad taqtaħħa. Mbagħad teżaġerax. Don't blame everything on the past. Life is now. Naqbel perfettament. Naħseb li jkun tajjeb li per eżempju jkollok ċertu inġiba problematika u tifhem li ġejja forsi minn x'inhu qasiet fir-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri għax forsi il-ġenituri tiegħek għamlu xi żbalji għax fl-aħħar mill-aħħar il-ġenituri tiegħek huma bnedmin u żbalji se jagħmlu żgur. Tajjeb li tifhem minn fejn ġejjin u għal fejn ġejjin ħalli inti forsi ma tqis lilek innifsek imnejjek għax jiena hekk tifhem. Mart, jiena kelli problemi meta kont żgħir, il-ġenituri trattawni b'ċerta mod fej forsi ma tawniex l-attenzjoni li kelli bżonn jew forsi kienu wis dominanti allura jiena dħalt fuq xorti imma fimt, issa fimt. Imma issa adult. U issa da salib inti ġorru. Eżatt. Issa minn hawnhekk trid tagħmel il-mixja tiegħek. Issa jekk ħatoqgħod għandna u naħseb l-analġija tas-salib hija qasija daqshekk tajba għax kultant inti toqgħod titabba u tissawwad bil-passat tiegħek bħala skuża biex norbot speċna li bdejt ngħid dwarek. Inti l-iskuża ma fittix taqgħod. Bħala skuża biex inti ma tuħux ir-riedni f'idejk, ma tuħux il-ħajja mill-kod stonqa u tmexxija inti. Biex huwa komdu li noqgħod imur għand it-terapista u noqgħod ngħidlu għax il-mami għax id-dedi huwa tajjeb li tkun taf. Tajjeb li tmur għand-terapista. Tajjeb li tmur għand-terapista. Speċjalment jekk għandek depression jew anxiety. Bro, jien xorta mmur tal-inqas darba fix-xahar mmur għand-terapista. Sistemi ta' pereżempju l-Gestalt huwa very much in the present. So what you do now that's important. Yeah, Mark li tistaqsi x'in l-istorja ta' Mount Fuji. Dak morna l-Ġappun. Kont krejt karozza hemmhekk u konna dwarna. Fl-perjodu ta' ħajtek qed ngħidu. Sentej wara ma ġej diagnosed. Konna sonna 3000 kilometru l-Ġappun. Bellezza mort il-qabbar ta' Takeda Shingen samuraj famuż ħafna. Mort Battlefield laqas il-Ġappuniżi ma jmorru. Mem statwa tal-ħaġeb. Deċidin nitilgħu Mount Fuji. Għattu rajt li marottani jihdu għek. U rajt li it takes about 8 hours. Right, it takes 8 hours. I have Parkinsons. I'll do it in 6. I did it in 6. Kont ngħidlek l-ewwel l-ex tiegħi għamlitha miegħi. Ġieli kemm kienet paċenzja bija dik il-mara. Plus jien kont inkaxkar di. Lura tripping. Tlajn ta' fuq. But not in 6 hours, like I said. One of the best experiences in my life. Tieghu nifs. Semmek kull mu 3,665 meters n-nija. Tifu net, tieghu nifs. Inti tagħmel tal-moviment. Biex tieħu nifs. U għarja tidħolek biss. Il-fatt ikollhom l-oksiġen għall-beħ. Fuġi bellezza. Dik għalfejn l-arja aktar matwal aktar tkun irqija. Iktar x'inhu? Huwa iktar dens ħsib li inqas dens. Minħabba li, mela, jgħet naħdem fuq il-prinċipju tal-physics hot air rises.
but it's fucking cold, so I don't fucking know. Alright. Inimmaġa l-inqas gravity. Allura l-arja tkun iktar l-particles ma jkunux compressed. Ma, għanna tweġiba fuq għadid din importanti. Ejjadir. No pressure. Kolħat tistanna li Did I answer your question? Do you have photos? The air. Għandek ritratti Mount Fuji? Tiegħi nifsi nej. U l-mara fejna? Lex. Bess il-kamera jien. Aha. Tiħat ħafna ritratti. Tiegħi m'hemmx ma nej biss. Sewa. Hemm ħafna tal-landscape u hekk. Maħna Anything you can find on Google, but you ma ritratti l-ħatin. Mela, the air at higher altitudes is colder, less dense, and contains fewer oxygen molecules. But it doesn't say why, it just says that. This means that you need to take more breaths in order to get the same amount of oxygen as you would at lower altitudes. The higher the elevation, the more difficult breathing becomes. I know that. This answers nothing. This answers less than nothing. If it's less dense or more dense. Semek Iva, imma why is it less dense? All right, bro. Grazzi ħafna tal-li sibt il-ħin tiġi żurni hawnhekk u hekk and all that shit. Grazzi tal-lajnuna li tajtni meta vera kelli bżonna. Grazzi tal-istedina. Taqtana. Mela, tlaqna?